Golden Globe goes to Rami Malek. Rami Malek, ladies and gentlemen! Bosta ħasbu li kienet il-lejla ta' A Star is Born, imma fis-serata tal-Golden Globe Awards it-trionfa Bohemian Rhapsody, li għalkemm intlaqa tajjeb min nies u fil-box office, il-kritiċi kienu inqas entużjasti dwaru. Bohemian Rhapsody, l-istorja ta' Freddie Mercury u l-grupp leġendarju Queen, rebaħ l-aqwa drama film, u l-attur Rami Malek ingħata l-unur bħala l-aqwa attur fi drama film. Il-film Green Book, rakkont ta' storja reali ta' ħbiberija bejn pjanista Afrikan-Amerikan u bouncer lura fi snin 60, kiseb 3 unuri, jiġifieri l-aqwa film fil-kategorija musical jew comedy, Best Supporting Actor u Best Screenplay. Min-naħa tiegħu il-film Vice li kellu l-ogħla numru ta' nominazzjonijiet, jiġifieri 6, u li jirrakkonta dwar il-ħajja tal-eks Viċi President Amerikan Dick Cheney, kiseb unur wieħed, dak tal-aqwa wirja minn attur fil-kategorija musical jew comedy. Fil-mezzi tax-xandir kien intqal li għal din il-parti l-attur Christian Bale kellu jżid mal-20 kilo piece. A Star is Born li ra lil Lady Gaga f'parti ewlenija min-naħa tiegħu rebaħ l-unur għall-aqwa kanzunetta, Shallow. Intant il-ko-preżentatriċi Sandra Oh kienet l-ewwel persuna ta' dixxendenza Asjatika li ppreżentat il-Golden Globes u saħansitra kienet l-ewwel mara ta' dixxendenza Asjatika li rebħet aktar minn premju wieħed waqt il-Golden Globes. Il-Golden Globes huma l-ewwel unuri tas-sena u hemm min isostni li b'xi mod jew ieħor jinfluwenzaw ir-riżultati tal-Oscars li se jingħataw fit-22 ta' Jannar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.